Kien tassew xokkanti id-diskors li qalet il-Ministru Giulia Farrugia Portelli it-tnejn filgħaxija waqt l-attività tal-Partit Laburista. Diskors li kien ta' disrispett lejn kull Malti u Awċi, irrispettivament ta' kull twemmin politiku li persuna għandu. Però minkejja dan kollu l-Ministru Clifton Grima u lanqas is-Segretarju Parlamentari Alicia Buġejja Sajd ma kkundannaw dan il-kliem li ntqal fil-preżenza ta' Roberta Bela. Inti tikkundannah dan id-diskors? Jiena ma minnux informata b'dan il-komment li sar jekk tagħtina aktar informazzjoni kun nista' nwieġeb. Bernard Grek, il-poplu Malti u Awċi allerġiku għalik. Jekk qed tirrefera d-diskors li sar ġewwa San Ġwan, naħseb id-diskors kien lejn li wieħed ikun allerġiku għal tip ta' politika. Nemmen li l-interpretazzjoni ta' dak li ntqal mhux forsi kif wieħed qiegħed jieħdu. Ġifieri jiena ma nemminx li l-Onorevoli Giulia Farrugia Portelli għamlet xi ħsara b'dak li qalet. Tajjeb illi tistħu nazzjonalisti bl-istorja tagħkom. Jekk bniedem jkun allerġiku għal politika m'għandix għalfejn ikkundanna. Jiena nemmen li kulħadd għandu dritt għall-opinjoni tiegħu u m'għandix xejn iktar xi nżid ma' dan. Intant il-Ministru Farrugia spiċċat tirrikorri għal Facebook biex twieġeb lil Net News, iżda fl-ebda ħin ma skużat ruħha għal dak li qalet.